Il-pubblikatur staqsini għalli Dwayne isma' hemm dan il-ġeneru tal-crime fiction għall-adolescenti hemm storja tajba bit-Taljan titħajjar taqliba bil-Malti għafżani mill-ewwel li ħajkun impenjattiv għaliex oħxhom mhux ħażin, rajt biċċiet mill-istorja għaġbitni, interessatni u għetlu iva. U bdejna nagħmlu ftit ftit. Il-proċess tiegħi ta' traduzzjoni huwa li l-ewwel nħu idea ġenerali tal-plott tal-ambjent kif huwa fit-Taljan. Wara li naqra biċċiet imbagħad nibda kapitlu u nittraduċi ftit ftit. Għandek it-tensjoni wkoll li tinżel tajjeb ħafna mal-adolescenti bejn it-trianglu ta' karattri. Sherlock Holmes, Irene Adler, Arsène Lupin qegħdin jinvestigaw dawn il-każi ta' qtil. Huwa thriller u jħallik minn kapitlu għal ieħor dejjem tixtieq aktar.